Dan huwa il-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali Sigmund Mifsud illi nżamm arrestat wara li kien akkużat li indaħal fil-każ ta' fastidju sesswali li fett xi ilu b'intraġġ tal-provi. F'kelma waħda allegatament influenza biex il-vittma ma tagħmilx rapport mal-pulizija u l-każ jibqa' mistur. L-eks kandidat laburista tressaq quddiem il-Maġistrat Nadin Lija bil-prosekuzzjoni tgħid li huwa organizza meetings mal-mużiċisti u mal-amministrazzjoni tal-orkestra b'rabta mal-każ tal-manager li huwa wkoll mużiċist u li kien ammetta fil-qorti li wettaq atti immorali fuq il-kollega tiegħu. Sigmund Mifsud kien mixlu wkoll li bejn Mejju 2019 u Novembru 2022 uża vjolenza morali u psikoloġika sabiex inaqqas l-abilità tal-persuna jew jiżola anke fejn jidħol l-impjeg u li bl-aġir tiegħu ikkawża biża' fil-vittma ta' dan il-fastidju sesswali. L-eks membru tal-orkestra li nstab ħati ftit tal-jimilu kien jokkupa kariga għolja u kien ġie kundannat sena ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ammetta li għal aktar minn 3 darbiet ta' fastidju sesswali lil din il-mużiċista. Bil-vittma tkun tfajla ta' 27 sena li kienet taħdem mal-istess orkestra. Fil-każ ta' Sigmund Mifsud, il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Kevin Police u Gabriel Mikallef fil-waqt li għal-Kap Eżekuttiv tal-Orkestra deru l-avukati Edward Gatt u Sean Zammit. Intant il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija maħruġa mid-deputat Julie Zara qal li l-pożizzjoni tal-Ministru Owen Bonnici m'għadix tenibbli minħabba dak li seħħ fl-Orkestra Nazzjonali taħt it-tmexxija politika tiegħu u Owen Bonnici irid iġorr ir-responsabbiltà politika u jirriżenja.